L-ex-president tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Mark Antony Sammut kompla jitlob għar-riżenja tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija wara li wassal lill-Partit Nazzjonalista għall-ikbar żewġ telfiet elettorali. Sammut tenna sejħa r-riżenja ta' Delija meta tnejn filgħaxija ħasem fil-programm Realtà fuq TVM. Tmexxija għandha terfa' responsabilità politika l-ewwel nett għax fallejna għax jien kont parti minn di tmexxija milli nilħqu il-miri tagħna, fallejna f'termini ta' riżultat, però fallejna wkoll partikolarment milli il-partit intuħ sense of purpose u nżommuh fl-imkien. Ma x'kienu l-miri allura? Għax inta tfallejna fil-miri, il-miri tagħkom x'kienu? Primarjament illi fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kemm jista' jkun il-partit iżomm it-tielet siġġu. U anke f'termini ta' kunsilli lokali, ġifieri mhux talli ma żammejniex kunsilli illi kellna talli kif anke qed fl-istqarrija li tajt ta' kienar tlifna kunsilli illi kienu marġinali, illi konna rbaħna fl-aħħar elezzjoni tal-Konsilli Lokali u tlifna konsilli ġodda. F'sena u 7 xhur li ilu Kap Nazzjonalista Adrian Delija qatt ma rnexxielu jieħu kontroll tal-Partit Nazzjonalista fideh. Partit maqsum bejn il-klikka ta' Delija u l-klikka tal-ex Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Mark Antony Sammut qal li l-qasma fil-Partit Nazzjonalista ma bdietx illum. Iżda fi kliemu Adrian Delija kompla kabbar din il-firda. Kull opportunità li kellu Adrian Delija biex forsi ċertu disgwidi ċertu qasmiet illi kien hemm fil-partit ifejjaqhom jew ikun jista' jġib in-nies flimkien bid-deċiżjonijiet li ħa dawn il-firdiet aktar kibru. L-ex-president tal-Eżekuttiv innota wkoll kif strutturi u ferat fil-Partit Nazzjonalista qegħdin jitolbu lil Delija biex jirreżenja. Hawnhekk innota kif iż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista l-MZPN saħansitra għamlu rapport tat-telfa li fih talbu lil Delija jirreżenja. B'Sammut jesprimi l-għadab tiegħu għal mod kif il-kap tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista Pierre Portelli qiegħed jattakka liż-żgħażagħ nazzjonalisti. Din il-ġimgħa qaru każa kbira ngħid jien, ġurnata wara l-oħra ċif tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista stess fuq il-programmi tar-radju u fuq il-programmi tal-Partit Nazzjonalista stess jattakka liż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista, l-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista għax kellhom il-kuraġġ jitkellmu fuq dak li qed jaraw ħażin. Imma fl-imma partit politiku iċ-ċif tal-Midja tal-partit jattakka żgħażagħ li huma t-tama u l-futur tal-partit. Imbagħad inti tistenna li xi ħadd ħersa l quddiem u joffri dak il-kontribut li jista' jagħti lill-partit f'din it-tip ta' kontest u f'din it-tip ta' kultura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.